Proġett oriġinali li jinvolvi raħal sħiħ. Il-Kunsill Lawċi ta' San Lawrence se jagħmel installazzjoni tat-tafal imsejħa Siġret Niesna li ser tkun iffurmata bil-marki tas-swaba tar-residenti tar-raħal. Għall-Kunsill Lokali il-proġett jirrappreżenta l-għaqda, l-identità u l-komunità Lawrenzjana. Propjament ħanieħdu il-ġenerazzjoni li qed ngħixu fija bħalissa. Ir-residenti kollha ta' San Lawrence qegħdin nistidnuhom sabiex imorru iħallu il-marka ta' swaba tagħhom sabiex din tiġi formata f'installazzjoni li l-qudiem isir monument tal-ġenerazzjoni illi qegħdin ngħixu fiha. Fi sforz biex ħadd ma jibqa' barra l-Kunsill qed jagħmel arranġamenti biex anzjani u dawk li ma jistgħux joħorġu jieħdulhom il-marki tas-swaba d-dar stess. Wara jkun imiss il-proċess taċ-ċeramista bittir l-installazzjoni Siġret Niesna iffurmata mill-marki tas-swaba ta' raħal sħiħ tkun lesta sal-aħħar tas-sena. L-inizjattiva hija parti mill-proġett Minn Pjazza għal Pjazza ffinanzjat mill-Ministeru għall-Gvern Lokali. Fondi wkoll li ħa minn dan il-proġett mit-13 sal-15 ta' Novembru San Lawrence se jiċċelebra il-niesu fosthom bwirja ta' ritratti tar-raħal mill-modi, attività folkloristika u kunċert minn The Travelers.